F'jum il-miliet ħafna jsegwu dak li jkun qed jiġri fil-Vatikan f'Ruma li għal dan iż-żmien tant importanti għall-Knisja Kattolika ikun imlibbes bexieren ta' eluf ta' fjuri. Din is-sena mhux binqas kif il-florist Malti David Grech għat-tieni darba kien parti minn grupp ta' floristi li żejnu l-Bażilika tal-Vatikan biex il-Papa jiċċelebra l-Quddiesa solenni tal-miliet. B'intervista telefonika One News tkellem mal-florist Malti li spjega kif l-ewwel darba li kien mistieden jagħmel dan ix-xogħol kien fil-festi tal-Għid il-Kbir. Kienet esperjenza sabiħa fejn ma' tim ta' fjoristi mill-Slovenja u il-fjoristi tal-Vatikan ippreparajna l-arranġamenti tal-fjuri biex il-Bażilika tkun tista' titlibbes għal din il-festa tant kbira għall-Knisja. Ġifieri għada kulħadd għajnejn id-dinja kollha tkun fuq il-Vatikan fejn il-Papa jqaddes il-Quddiesa u mbagħad joħroġ fil-gallerija biex jagħti l-awgurju tiegħu. Huwa spjegalna x'tip ta' fjuri jintużaw li jmorru id fit mal-ispirtu ta' dawn iż-żminijiet. L-affarijiet li jintużaw huma sinonimi ma' din il-festa, użajna l-konċetti, użajna il-weraq tal-Christmas tree, użajna weraq li kien misbuħ lewn id-deb, u użajna anke affarijiet oħra li kienu misbuħajn bojot biex jagħtu l-effett ukoll ta' dan iż-żmien tas-sena li f'ħafna pajjiżi tkun niżla l-borja u l-kesħa wkoll. David Grech ilu f'dan il-qasam minn mindu kellu 10 snin. Huwa speċjalizzat fil-qasam mediku, però dan ix-xogħol huwa għal qalbu ferm u jagħtih sodisfazzjon kbir. Hobby tiegħi l-fjuri, ġifieri imma hobby li nagħmlu passjoni u idejja jqogħdu tajjeb għalih, ġifieri min jafni jaf li jiena kreattiv ħafna, qabli ħafna f'dan ix-xogħol. U allura hobby tiegħi wasalni biex nagħmel dil-biċċa xogħol ġol-Vatikanu kollu. U nirrappreżenta l-Malta fl-aħħar mill-aħħar tkun qed ixxejjer il-bandiera ta' Malta.